L-għada tal-vot fil-parlament il-kap tal-oppozizjoni Joseph Muscat tkellem dwar id-direzzjoni li għandu jieħu pajjiżna fiż-żmien li ġej. Dal-gvern tilef il-maġġoranza u moralment u politikament obbligat li jmur għall-elezzjoni ġenerali. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru qed jitfa' l-interess nazzjonali fil-ġenb u bid-deċiżjonijiet tiegħu qed jipprova jigwadanja l-ħin. Nemmen li b'dak li qed jagħmel bl-aġir tal-lum jista' jkun qed jieħu vantaġġ tattiku. Imma strateġikament qed jagħmel żball kbir għax qed jaljena sezzjoni kbira tal-poplu. Il-kap tal-Oppożizzjoni għamel referenza għal dak li kien għaddej il-ħamis filgħodu fil-Parlament. Qal li t-tensjoni ma kienx ikkawżata biss minn Franco De Bono imma minn deputati nazzjonalisti oħra li tefgħu botti lill-Ministri Nazzjonalisti waqt id-dibattitu. It-tensjoni ma kienx Franco De Bono biss na, ġieħ kemm. Kien hemm diversi nies li tefgħu imbekkati l-tabri wieħed jifhimhom. Riżultat tal-instabilità għal Joseph Muscat qed ibatu l-familji Maltin u n-negozji. Tema oħra li ġiet trattata waqt din l-intervista kienet iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li ħadu Lorenz Gonzi u l-Ministri. Joseph Muscat għamilha ċara li ministri u segretari parlamentari Laburisti jieħdu l-paga li kienu jieħdu l-Ministri Nazzjonalisti qabel l-elezzjoni tal-2008. Il-politika m'għandix tkun mod ta' kif tagħmel il-flus. Il-politika hemmhekk biex tkun parti minn ħajtek biex taqdi lin-nies u taqdi fis-sens is-servi. Is-servi temm jgħid Joseph Muscat biex pajjiżna jkompli miex il-qudiem u jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu.